Fil-jum tal-erba beda l-ewwel għadd tal-voti għall-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali, illi minnhom il-Partit Laburista kiseb il-maġġoranza tal-voti f'16 mit-23 lokalità li jingħaddu tul il-jum. B'kollox fl-ewwel għadd tal-Kunsilli Lokali ġew eletti Ħdax-Il Sindku Ġdid minn 16. Min-naħa l-oħra l-Partit Nazzjonalista se jkollu 3 sindki ġodda. Fost l-aktar notevoli hemm il-kisba storika tal-Belt Valletta li għall-ewwel darba se jitmexxa minn Sindku Laburista li huwa Alfred Zammit li ġie elett mal-ewwel għadd b'670 vot. Riżultat storiku dan għall-Partit Laburista, għal Malta u għall-Belt Kapitali tagħna. Jiena u sħabi se naħdmu għall-Beltin kollha, għall-ġid tal-familji Beltin kollha huma minn huma. Għaxalina il-Belt Valletta tiġi l-ewwel. Il-Partit Laburista reġa' kiseb il-maġġoranza tal-voti f'San Pawl il-Baħar li se jkun taħt it-tmexxija ta' Alfred Grima li ġab 994 vot mal-ewwel għadd. Grima se jkun qed imexxi l-Kunsill Lokali wara 5 snin taħt tmexxija ta' kunsill b'maġġoranza nazzjonalista. Ovvjament ferħan għal żewġ raġunijiet. Ferħan għax ovvjament hija l-ewwel darba li l-ħadd Sindku, l-aħħar elezzjoni ma lħaqx għal ftit voti. Ferħan ukoll għas-saningħata nkarigu illi nipprova nagħmel dak li m'għamilx ħadd ieħor. Li nġib l-għaqda l-ewwel u qabel kollox bejn il-kunsilliera kollha eletti. Żewġ sindki oħra ġodda kienu dawk fl-Imqabba u Ħaddingli li huma Omar Farrugia għall-Imqabba u Raymond Xkembri għall-Ħaddingli li ġabu 790 vot u 904 voti rispettivament. Inwiet li naħdem flimkien ma' sħabi biex għażmien li ġej inkomplu fuq ix-xogħol fuq li sar minn ta' qabli. Fil-Marsa u l-Mellieħa l-Kunsilli se jkunu wkoll taħt mexxija ġdida, dik ta' Josef Azzopardi għall-Marsa li ġab 630 vot u Dario Vella għall-Mellieħa li ġab 696 vot. Il-Partit Laburista żied ukoll il-maġġoranza fil-Qrendi u żamm il-maġġoranza f'Santa Venera, iż-Żejtun, Ħaltarxien, iż-Żurrieq u Ħażebbuġ. Bl-aħħar tlieta jkollhom sindki ġodda, Joseph Abela għall-Ħaltarxien, Rita Grima għaż-Żurrieq u Melkin Paul Gali għall-Ħażebbuġ. Is-Sindku ta' Ħaltarxien ġie elett b'2830 vot mal-ewwel għadd. Is-Sindku taż-Żurrieq ġiet eletta b'1746 vot u dak ta' Ħażebbuġ b'1810 voti. Emozjonat ħafna. Grazzi lilkom kollha Żebbuġin, grazzi minn qalbi. Ħdimna ħafna u tajtuna r-rispett lura. Dan il-vot grazzi għalikom u grazzi tar-rispett kbir li għandkom. Iż-żewġ siġġijiet li żdiedu fil-lokalità ta' Birzebbuġa intrebħu mill-Partit Laburista li żamm il-maġġoranza ta' dan il-Kunsill. Is-Sindku l-ġdid ta' Birzebbuġa se jkun Joseph Farrugia li kien ilu sindku ta' dan ir-raħal sa mit-twaqqif tal-Kunsilli għajra l-aħħar leġislatura. Pembroke ukoll reġa' konferma l-Sindku Din Healy. Dan fil-waqt li l-Partit Laburista rdoppja l-voti f'Taxbix bis-Sindku Meg Zammit jerġa' jiġi elett fil-kariga. Fil-Gżira Awċija l-Partit Laburista kellu lil Hubert Saliba elett b'430 vot bħala Sindku ġdid tax-Xewkija. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.